Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius ikkonferma li d-deċiżjoni li l-festi tal-indipendenza ma jsirux fuq il-fosos kienet waħda motivata mill-problemi finanzjarji li għandu l-Partit Nazzjonalista. Diskussjoni dwar dan saret ukoll fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ltaqa' nhar it-Tlieta. Hemm it-Tmexxija u s-Segretarju Ġenerali tqansu kemm felħu biex ikkonvinċew lill-Eżekuttiv li l-partit kellu jinqata' minn dan il-post tradizzjonali. Ma' The Times of Malta, David Agius qal li din hi deċiżjoni responsabbli ta' tmexxija li hija impenjata li ssaħħaħ il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Il-Viċi Kap Agius qal li kien ikun irresponsabbli li l-partit iżid id-dejn biex jagħmel dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u għalhekk se jkollhom jiċkienu. Dan jikkonferma t-tarif ta' One News li b'mod immedjat kif xterdet l-aħbar qal li d-deċiżjoni kienet motivata finanzjarjament. Għalkemm naturalment it-tmexxija ħasbet ukoll f'numru ta' vantaġġi oħra, fosthom li d-Dar Ċentrali u d-żona ta' qudiema mhumiex kbar bħal huma l-fosos tal-Furjana. U għalhekk ftit xhur wara l-akbar telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-istorja, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ma jkunx qed jirriskja li jkun qed jitkellem quddiem fosos nofsu vojt kif wara kollox ġara fl-aħħar snin. Għalkemm skont David Agius dan ma kienx qed jinkwetah għaliex l-importanti li l-palk ikun iżgħar li jfisser inqas spejjeż. Il-Partit Nazzjonalista ilu jorganizza l-festi tal-indipendenza fuq il-fosos għal kważi 40 sena, b'eċċezzjoni waħda tkun fl-2015 meta l-ex kap Simon Busuttil u l-ex Segretarju Ġenerali Rosette Thake iddeċidew li jieħdu l-attivitajiet quddiem il-Parlament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.